Bit-tema Malta il-ġenerazzjoni li jmiss fl-isfond ta' attività politika f'ħal Għaxaq, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota l-kontradizzjonijiet tal-Oppożizzjoni. Oppożizzjoni li għalkemm ħaslet idea mill-kwistjoni tal-iskart ħadet pożizzjoni dwar id-drittijiet tan-nisa. B'ton irrabjat il-Prim Ministru irrefera l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li tattakka l-avviż legali li jagħti mizzjalif lil min jieħu trattament tal-IVF barra minn Malta. Mozzjoni li ddeskrivija bħala azzjoni vendikattiva fil-konfront ta' minoranza. Jien kif jista' jkolli mara qudiemi u mara oħra qudiemi u niddeċiedi jien bħala stat li mara ngħinha u mara oħra ma ngħinix sempliċement skont il-ħajja privata tagħha. Dik hija diskriminazzjoni li għalina mhijiex aċċettabbli. Għalkemm din hija mozzjoni li ma taqbel xejn mal-valuri tal-moviment li jmexxiju, Joseph Muscat innota li tiddefinixxi b'mod ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Li hu ċar huwa li kemm il-Gvern kemm l-Oppożizzjoni mill-elezzjoni law żiedu l-pass. Il-Gvern żied il-pass il-quddiem, l-Oppożizzjoni żiedet il-pass biex timxi lura. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif issa l-Gvern li jmexxiju irid ikompli jaħseb fil-ġenerazzjoni li jmiss fl-oqsma tas-saħħa, tal-ġustizzja, tal-edukazzjoni u tal-ambjent. L-Oppożizzjoni hija l-establishment konservattiv li jrid iżomm il-pajjiż lura, aħna moviment progressiv li jrid il-pajjiż jagħmel qabża liberali il-quddiem li ma noqogħdux nistennew fl-aħħar tal-kju biex nimxu l-quddiem ma nkunu aħna li mmexxu il-quddiem.